12 ta' Ġunju, Santa Paula Frasinetti, reliġjuża, għeċet bejn l-1809 u l-1882. Din il-fundatriċi tas-Sorijiet Dorotej twildet f'Ġenova, tifla unika fost 5 saħwa. L-erbaħu ta' subin kolla saru saċerdoti. Meta Paula kella 9 snin omma mietet u hi għedet il-fiduċja tagħha f'Marija om Ġesu fil-waqt li jiddedikat li l-annifisa għal-missira u l-erbaħu ta' subin. Missira li kien ta' karattru possessiv ma rridx jibgħatha l-iskola imma hu innifsu għallima taqra u tikteb. Paula malajr xorbot ħafna tagħlim dwar ir-reliġjon u l-kultura mid-diskussjonijiet li kienu jagħmlu ħuta s-seminaristi akbar minnha. Paula intbatet għand ħuha l-kbir Dun Giuseppe Cappellan ta' Quino għal xi żmien biex tieħu saħħitha. Hawn ġiet f'kuntatt mal-attivitajiet parrokjali u malajr saret konxja tal-vokazzjoni tagħha. Ma kienitx trid ħlief li tgħallem u tieħu ħsieb ta' tfal bniet oħra, l-aktar dawk fqar u emarġinati. Bil-parir ta' ħuha u saċerdoti oħra ta' 25 sena tadbidu għall-Istitut Filje di Santa Fede u liet il-fidi mqazza li wara l-isem imbidel f'dak ta' Sorijiet ta' Santa Dorotea. Imma l-ewwel grupp tferrex u baqa biss dawk li kienu l-aktar dedikati. Ma dawn 12 ta' Deċembru ta' sena 1834 kellu bidu l-istitut il-ġdid. Santa Paula Frasinetti mietet fil-11 ta' Ġunju ta' sena 1882 fl-età ta' 73 sena. Ġiet ibbeatifikata fit-8 ta' Ġunju ta' sena 1930 u l-Qaddis Papa Ġwani Pawlu t-tieni fil-11 ta' Marzu ta' sena 1984 iddikjara qaddisa. Bħal f'kull ħajja oħra tal-qaddisin u b'mod speċjali ta' fundaturi, id-diffikultajiet fil-ħajja ta' Paula ma naqsux, imma hi b'kuraġġ, ġenerożità u fidi qawwija baqgħet sejra l-quddiem tiftaħ diversi kunventi ta' sorijiet tagħha iddedikati b'mod speċjali għat-tagħlim tal-bdiet. Batet l-ulid tagħha fil-Brażil u fil-Portugal u llum tinsab imxerda fi 15 il-pajjiż. Hija kitbet ħafna qitri l-istorijiet tagħha li juru kemm kienet tgħożhom bħala wlieda u li fihom kienet tagħtihom ħafna pariri sbieħ. L-ittri jikxfu wkoll kemm il-qaddisa kienet bniedma ta' ħajja spiritwali għolja. Fitra minnhom kitbet: qawwi qalbek kemm tista', u meta tħoss id-diffikultajiet tal-ħajja dur spiss bit-talb lejn Alla. Kemm aħna xortina tajba aħna ninsara. M'hemm l-ebda sitwazzjoni fil-ħajja tagħna li fija ma narawx lil Ġesu miexi quddiemna. U mhux biss jurina fejn għandna mmorru imma hu wkoll it-triq u dejjem magħna biex itina l-kuraġġ. Waqt momenti ta' tiġri, Paula kienet tħeġġet l-istorijiet tagħha b'dawn il-kelmiet: kunu fjakkoli u ħġejjeġ jaħarqu biex kull fejn tmissu taħarqu bin-nar tal-imħabba tal-Alla. Fis-sena 1878 miet il-Papa Piju IX li ma kellux ħlief stima u kliem ta' kuraġġ għall-opra apostolika tagħha. Il-qaddisa mietet b'dawn il-kliem fuq fomma: Madonna tiegħi, qatt tinsa li jiena bintek. Is-Sorijiet Dorotej fosthom f'Malta jagħtu s-sem tagħhom fix-xandir tal-Evanġelju permezz tal-edukazzjoni fl-iskejjel, it-tagħlim reliġjuż u l-formazzjoni ta' tmexxija, irtiri, ħidma missjonarja u ħafna forom oħra ta' ħidma soċjali, mod speċjali fost it-tfal, il-foqra, l-emigranti, iż-żgħażagħ u n-nisa. Is-Sorijiet ta' Santa Paula Frasinetti waslu f'Malta fl-1911 wara li ġew imkeċċija mill-Portugal fi żmien ta' persekuzzjoni.
huma stabilixxew ruhom f'dar fl-Mdina u fis-sena 1921 ittrasferew il-kunvent u l-iskola tagħhom għad-dar li ingħatat lilhom minn Monsinjur Alfredo Mifsud li jħutu l-bniet ħadu l-edukazzjoni tagħhom mad-Dorotej f'Ruma u waħda minnhom Elena ingħaqdet mal-istess sorijiet. Minn barra l-iskola sekundarja li ġiet trasferita mill-imdina għal kumpless il-ġdid ħaż-Żebbuġ f'Settembru tas-sena 1998, is-sorijiet għandhom ukoll skola f'Taslima li nfetħet fis-sena 1958. L-iskola tal-imdina ġiet trasferita għal tal-Virtù għal 19-il sena u issa tinsa fil-kumpless il-ġdid f'Ħaż-Żebbuġ mis-sena 1997. Talba, mulej, insejjaħt lil Santa Paula Frasinetti biex taqdik fost iċkejknin tijak, l-aktar dawk fuqra u li kienu jeħtieġu l-għajnuna. Għatil inna wkoll il-grazzja l-insibuk fl-oħrajn madwarna u l-inservuk b'qalbi meħġa bin-nar ta' mħabtek f'dawk l-aktar fil-bżonn. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.